inkun qed nonqos jekk bħallum wara l-messaġġi li rċevejna minn diversi ħaddiema wara l-inċident li seħħ il-bieraħ ma ngħaddix il-messaġġ ta' solidarjetà li qed nirċievi minn diversi istituzzjonijiet ta' ħaddiema li jiena responsabbli minnhom. Il-ħaddiema tal-forzi tal-korpi dixxiplinati, l-uffiċjali tas-sigurtà u tal-infurzar tal-liġi. Għan-nom ta' dawn il-ħaddiema, primarjament l-ewwel għandna il-Kumitat tal-Faċilità Korrettiva ta' Bordin li jirrappreżentaw l-uffiċjali korrettivi. Dawn minn qalbhom qegħdin jitolbu għal ħuna Simon. Il-Kumitat tal-Armed Forces Union illi ġie format reċentament u qed jaħdem diġà sabiex itejjeb il-kundizzjonijiet. Daw ukoll qed juru l-appoġġ tagħhom. Il-gwardjani lokali li dawn setgħu kienu huma li kienu f'inċident simili u diversi uffiċjali tas-sigurtà li għaddu minn dat tip ta' theddid kontinwament meta jkunu qed jagħmlu d-doveri tagħhom. It-tieni nixtieq nappella lill-Gvern ma ninsewx il-wiegħda elettorali tal-2013 kien wieħed li qed jevalwa l-possibilità ta' polza tal-assigurazzjoni. Wasal iż-żmien illi l-membri tal-korp issa tibda tiġi implementata din il-miżura. It-tieni wasal ukoll iż-żmien li nibdew inħarġu l-pieni għal min jaggredixxi b'xi mod uffiċjal tal-Pulizija u kwalunkwe law enforcement officer. Mhux ġust illi l-pieni li qed jaslu mhux qed iwasslu messaġġ lis-soċjetà. M'hemmx triq oħra ħlief ikun hemm pieni karċerarja. It-tielet appell lill-Gvern. Il-liġi tal-OHSA ma tkoprix il-korp tal-Pulizija. Għaldaqstant artiklu 3 ta' dik il-liġi irid jiġi emendat sabiex anke l-Pulizija ikunu protetti minn din il-liġi. Fl-aħħar, iżda żgur mhux l-inqas, appell lill-membri tal-korp. Nifhem ir-rabja li jista' jkollkom dal-mument. Hija naturali għax aħna umani bħal kulħadd. Però r-risposta tagħna għandha tkun solidarità ikbar. U għaldaqstant għandna ngħaddu l-messaġġ li mmorru nagħtu id-demm. Bħalissa hemm ħuna Simon li għandu bżonn id-demm, naturalment hemm pazjenti oħra. Ir-risposta tagħna għandha tkun l-imħabba u mhux il-mebeda. Għaldaqstant nappella wkoll sabiex il-membri tal-Korp tal-Pulizija jevitaw li jmorru l-ITU ħalli nżommu l-privatezza għall-familjari ta' Simon u anke għall-ġid tiegħu biex nevitaw xi infezzjonijiet. Fil-ħinijiet li ġejjin iż-żewġ unions ewlenin fil-Korp tal-Pulizija jidher li ħanaħdu xi forma ta' azzjoni. Il-membri tal-Korp u kull min ixtieq jappoġġja lill-membri tal-Korp minn ħin għal ieħor jista' jasal il-messaġġ li ħanamlu xi forma ta' attività. Nirringrazzja lil kulħadd tal-appoġġ tagħkom. Grazzi.